Nhar 12 ta' Lulju kull min għandu xi tip ta' dajsa huwa mistieden jinġabar il-Port il-Kbir qabel id-9:09 ta' filgħodu. Mill-Birgu l-President ta' Malta Marie Louise Colleiro Preca se titla' fuq dajsa li se tkun segwita mill-Port il-Kbir sal-Qawra. Id-dajes m'hemmx għalfejn jidħlu kollha l-Port il-Kbir imma jistgħu jibdew jinġabru barra l-port jew jibdew isegwu tul ir-rotta. Dan kollu se jsir brisq il-Malta Community Chest Fund. Reġistrazzjonijiet huma miftuħa online u mill-Palazz il-Belt Valletta. Se jkunu qed jitħabbru xi ħwienet li fihom wieħed se jkun jista' jirreġistra. Patrick Valentino, wieħed mill-organizzaturi ewlenin, spjega li mar-reġistrazzjoni se tingħata bandiera. Tingħata bandiera biskop, ġifieri nafu li dak il-bniedem ikun parti minn dil-komunità tal-Malta Community Chest Fund, nafu li d-donazzjoni tiegħu saret u sservi wkoll biex ngħidlek bħala jekk jien għandi dajsa, taħdej għandu bandiera, jiena l-bandiera rridha wkoll. Jiġifieri nisperaw li b'dik il-bandiera nattiraw iktar nies. Id-dettalji dwar l-avveniment tħabbru l-Kalkara u fl-isfond deru dajes ta' kull għamla bħala indikazzjoni żgħira ta' x'wieħed jista' jistenna dakinhar. Is-Segretarju Parlamentari Chris Agius qabbel l-avveniment mal-miġġja tal-Papa Giovanni Paolo II. Il-Ministru Joe Mizzi stqarr li attività bħal din għandha ssir kull sena. Il-President Marie Louise Colleiro Preca notat kif isiru ħafna attivitajiet favur il-ġid fis-soċjetà fuq l-art, mentri l-baħar li bħala Maltin għandna iktar minnu milli art isir ferm inqas. Innotat ukoll in-nefqa tal-Malta Community Chest Fund kull ma jmur qed tiżdied, għalhekk appellata l-kooperazzjoni ta' min jimmaniġġja l-marinas u għall-appoġġ tal-pubbliku b'mod ġenerali.